u sanaqra littra ta' reżenja tal-Kummissarju Anna Dalli. Onorevoli Anġu Farrugia, speaker tal-Kamra, il-Belt Valletta, 19 novembru 2019. Onorevoli Farrugia, permessa dell-littra qed nirrinunzja minn deputata eletta biex nirrappreżenta t-tielet distrett elettorali b'effett immedjat. Nieħu din l-opportunità biex nirringrazzjak tal-kooperazzjoni li hemm sibt mill-uffiċċju tiegħek. Inselli għalik, onorevoli Dr. Henna Dalli. San qiegħed kopja ta' dell-ittra ta' reżenja fuq il-mejda tal-Kamra. Inqiegħed ukoll fuq il-mejda tal-Kamra ir-rapport annwali dwar il-kontijiet pubbliċi għal 2018 magħmu mill-Awdur Ġenerali data Deċembru 2019. Niġu għad-domandi parlamentari.